Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li jinsab ixxokkjat bl-aħbar ta' Charles Muscat il-Pips, persuna li apparti li nstabet ħatja ta' qtil doppju jinsab akkużat b'importazzjoni ta' droga spiċċa barra fit-toroq. Qal li ma jistax jifhem kif is-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna tippermetti li jkollok sitwazzjoni fejn 10 snin wara li ssir il-kompilazzjoni dwar dan il-komplott għadu ma sarx il-ġuri. Hija verament inkwetanti dik l-istorja, inkwetatni bħala missier, inkwetatni bħala politiku, inkwetatni bħala ċittadini. Hija kwestjoni fil-fema tiegħi anke ta' sigurtà nazzjonali u dal-aħħar jiem u ġimgħat rajna kwestjoni ta' sigurtà f'pajjiżna sejra fil-fema tiegħi mill-ħażin għall-ar. Joseph Muscat semma wkoll il-każ ta' Edgar Galjakurmi u saħaq li għadu qed jistenna li l-Kummissarju tal-Pulizija jagħmel stqarrija pubblika. Jien għadni qed nistenna l-Kummissarju tal-Pulizija jgħidilna kif u x'jaħseb li fil-każ ta' Ħeri Vassallo lejlet l-elezzjoni kenna din ir-revelazzjoni minn Xavier Balzan li Galjakurmi marandu b'dettalji dwar l-istorja ta' Ħeri Vassallo li ma kinux magħrufa minn ħadd. Mexxej Laburista semma wkoll ix-xhieda li ngħatat mill-Pulizija fil-qorti li saret moda li n-nies imorru paċevil biex jiġġieldu. Dan l-affarijiet kollha jien jinkwetawni immens u nerġa' ngħid x'tip ta' soċjetà rridu. Jien qed nara li l-awtoritajiet governattivi fil-qasam tas-sigurtà raqdu raqda kbira. Joseph Muscat qal li l-awtoritajiet għandhom ħafna xi jwieġbu dwar kif mexxew il-każ fil-konfront taż-żewġ assasin li kienu akkużati b'abbuż sesswali fuq tfal. Qal li l-awtoritajiet għandhom jispjegaw kif l-akkuża fil-konfront ta' wieħed mill-assasin twaqqet minħabba żball fl-att tal-akkuża.